Fil-qasam ta' djar f'dawret ħal-tmiem fiż-Żejtun, is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes ħabbar li f'dawn l-aħħar jiem tlesta x-xogħol ta' rinnovar u manutenzjoni f'9 oqsma ta' djar. Spjega kif dan sar b'investiment ta' 175,000 euro u kien jinvolvi r-ranġar tal-Partit Komuni fil-blokok residenzjali u anke installazzjoni ta' lifts għal aktar aċċessibilità. Spjega kif b'dawn ix-xogħlijiet li jinkludu wkoll tiswijiet ta' soqfa u li minnhom ibbenefikaw ma' 60 familja. Hawnhekk qed jibbenefikaw 60 familja. 60 familja li ċertament qed nagħmluhom il-ħajja tagħhom iktar faċli, qegħdin intejbu l-aċċessibilità tal-Partit Komuni fejn qegħdin jgħixu wkoll u ndaħlu wkoll sens ċiviku. Il-ħsieb li anke jkun hemm kooperazzjoni bejn familji oħrajn biex ukoll flimkien magħhom, flimkien mal-awtorità tkun nistgħu nippjanaw aħjar għall-futur. Is-Segretarju Parlamentari Galdes li huwa responsabbli mill-housing soċjali spjega kif il-Gvern għandu l-obbligu li jagħmel dawn ix-xogħlijiet għal skop soċjali. Intqal ukoll li kien hemm tneħħija ta' materjal tal-asbestos, xogħol għal kontra l-ilmijiet u bdil ta' aperturi u materjal li ddeterjora ma' żmien. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Galdes sostna li din is-sena permezz tal-kumpanija Housing and Maintenance Limited fih dan il-Ministeru beda xogħol bil-goff biex aktar nies ikollhom post attrezzat fejn joqogħdu. Dwar dan il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid McKay spjega x-xogħol tal-kumpanija li qed tagħmel l-oqsma ta' djar tal-Gvern aktar siguri u moderni. L-iskop huwa li l-Awtorità ta' Djar b'kollaborazzjoni sħiħa mal-HME tifhem l-importanza li hemm relazzjoni bejn l-ambjent fiżiku li persuna tkun qed tgħix fih, li familja tkun qed tgħix fih u l-kwalità ta' ħajja tagħha. Allura l-Awtorità ta' Djar qed tinvesti dawn il-flus mhux biss hawnhekk fiż-Żejtun imma f'numru ta' lokalitajiet oħrajn sabiex intejbu l-kwalità ta' ħajja ta' dawn il-familji. Issemma wkoll kif il-Gvern għandu mal-5,600 proprjetà li jamministra favur il-housing soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.